Il-Prim Ministru u l-mexxej Laburista Robert Abela qal li fl-elezzjonijiet li għaddew il-poplu bat messaġġ illi jrid li l-Partit Laburista jibqa' jmexxi il-Gvern iżda daqstant ieħor jrid li l-Gvern jirrispondi ħafna ħjar għall prijoritajiet tal-poplu. F'attività politika fir-Rialt of Bormla, il-Prim Ministru qal li l-Partit Laburista fil-Gvern jeħtieġ illi jaraf u jindirizza aħjar realtajiet tan-nies billi jirrispondi għall-aspirazzjonijiet tagħhom. Il-Prim Ministru spjega dak li qabel kien fuq net fil-prijoritajiet tan-nies issa nbidel u għalhekk il-Gvern jeħtieġ li jadatta skont l-aspirazzjonijiet tan-nies. Waqt li refera l-kisbiet tal-Partit Laburista fil-Gvern, il-Prim Ministru qal li jifhem li l-poplu jrid il-ġid ekonomiku imma dak il-ġid jeħtieġ li jkun rifless fil-kwalità tal-ħajja u mhux biss kemm jibqa' flus fil-but. Ir-rimarka dan ifisser li n-nies ma jridux sempliċi impjieg sabiex ikollhom il-paga imma karriera li stinkaw għaliha u li jibqalhom ħin ta' kwalità għall-familja. Il-Prim Ministru qal li l-poplu jistenna mhux biss drittijiet ċivili imma sens ikbar ta' ġustizzja fejn kulħadd għandu dritt li jħossu parti mid-deċiżjonijiet li jittieħdu. Ir-rimarka li f'dan il-kuntest il-poplu jivvota għal prioritajiet tal-pajjiż u jivvota għal min jemmen li joffri l-aħjar għal Malta. Il-Prim Ministru refera għal manifest elettorali li għandu l-Partit Laburista u qal li dan joffri bażi b'saħħitha imma qal li anki dal-manifest il-prioritajiet jridu jiġu mbuttati iktar lejn l-avvanz ambjentali u soċjali li joffri l-pjan tal-Gvern. Argumenta li l-Gvern jeħtieġ li jġib bidla fil-mentalità li tibda il-Prim Ministru stess. Żied jgħid li dan kollu jrid ikun riflessu wkoll f'livell tal-eżekuttiv sħiħ tal-pajjiż u tal-Partit Laburista. Irrefera l-votanti li ma tawx fiduċja lill Partit Laburista u qal li lil dawn in-nies mhux biss jgħidilhom biex jitkellmu imma jersqu l-quddiem sabiex ikunu parti mill-bidliet li għandu bżonn il-pajjiż. Dr. Abela qal li l-Partit Laburista jaċċetta s-sovranità tal-poplu u r-rispett jurih minn kif jaġixxi l-Gvern u mhux bil-kliem biss. Waqt li qal li l-Partit Nazzjonalista qed jiċċelebra telfa elettorali, il-Partit Laburista fil-Gvern minkejja li rebaħ b'distak ta' 20,000 fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali se jmur għand in-nies b'umiltà u appella biex kulħadd jingħaqad mal-Partit Laburista fit-twettiq ta' dak li huwa sewwa. Dr. Abela qal li s-saħħa kienet għadha u ħatibqa' f'dejn in-nies favur futur sabiħ illi għandu qudiemu l-pajjiż.